fil-Malta Summer Festival li ser isir ix-xahar id-dieħel, il-Malta Philharmonic Orchestra ser tippreżenta l-opra b'mod ġdid, bil-għani li l-mużika ta' dan it-tip tiġi apprezzata minn udjenzi ġodda. Il-festival innifsu ser jikkonsisti f'serati ddedikati għal-mużika tal-opra, b'numru ta' personalitajiet jieħdu lil dawk preżenti vjaġġ mużikali. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, stqar li dan il-programm juri l-impenn tal-Gvern favur il-mużika u l-kultura fil-waqt li jitrawwem l-apprezzament tal-mużika f'dawk kollha li ser jattendu. U għannota li l-programm fih varjetà u ser jinkludi t-talenti tal-mużiċisti internazzjonali u lokali mill-aqwa. L-opera hija ġanr mużikali sabiħ immens illi fih għandna ħafna talent lokali illi nemmnu ħafna fih. U l-għura se naħdmu b'kollaborazzjoni kemm mat-talent lokali kif ukoll mat-talent internazzjonali biex ikunu nistgħu nagħmlu dan il-festival li se jinżel tajjeb ħafna mal-udjenza li se tmur biex tisma' l-opera u tisma' dan iż-żbuħija. Intant, il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo qal li waqt li l-pandemija kienet fl-għar tagħha tur dawn l-aħħar sentejn, il-Gvern ħaħsib jara illi meta l-pajjiż jerġa' jiftaħ ikun hawn kalendarju kulturali iddiversifikat. Osserva li dan is-sajf huwa wieħed minn l-kultura u divertiment għat-turisti u anke għall-Maltin. Stqar li b'avvenimenti rikki bħal dawn il-prodott turistiku Malti ser jissaħħaħ u jiġi diversifikat. L-aspett kulturali huwa niċċa turistika oħra importanti li naħdmu fuqha. Dan sabiex naraw li t-turisti li jżuru pajjiżna jkollhom esperjenza ta' kwalità meta jkunu qegħdin f'pajjiżna għal btala tagħhom. Dak kollu li nagħmlu aħna nagħmluh kemm għat-turisti u anke għall-familji Maltin u Għawxin sabiex nollu wkoll il-kwalità ta' jixin tal-familji Maltin u Għawxin għal dan is-sajf illi ġej. Il-kap eżekutiv tal-Malta Philharmonic Orchestra Sigmund Mifsud qal li dan il-festival huwa wieħed sinifikanti għaliex joffri opportunitajiet għall-kollaborazzjonijiet filwaqt li jservi t-okkażjoni sabiex wieħed jikber mużikalment. Il-festival ser isir bejn it-13 u l-21 ta' Lulju. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit maltaorchestra.com.